Mela l-ewwel naqraw l-ewwel 5 versi minn Mattew 18, il-passaġġ li imissna llum. Mattew 18. F'dak iż-żmien resqu d-dixxipli lejn Ġesu u qalu min mela hu l-ikbar f'saltna tismewwiet. U Ġesu sejjaħ lejh tifel qiegħdu f'nofshom u qal tassew ngħidilkom, jekk ma tkunux imdawra u ssiru bħat-tfal, żgurissimu mhux se titlu f'saltna tismewwiet. Għalhekk min jumilja lilu nnifsu bħal dat-tifel, dan hu l-ikbar f'saltna tismewwiet. U kull min jilqa' f'ismi tifel wieħed bħal dan jilqa' lili. Amen. Il-Vanġelu ta' Mattew fih diversi diskorsi twal ta' Ġesu. L-itwal wieħed ovvjament huwa l-priedka fuq il-muntanja, u hawnhekk Mattew 18 issa għandna priedka oħra. Messaġġ intis biex aħna il-dixxipli ta' Ġesu narfu nitrawmu fl-umiltà u l-fedeltà. Nkunu nafu kif misna nittrattaw ma' xulxin, infatti Alla jridna li aħna nitħaltu flimkien, nagħmluha flimkien biex ninkoraġġixxu l-xulxin, nqawwu l-xulxin, kif ħanittrattaw ma' xulxin u wkoll kif nilqgħu lil xulxin liberament. Nilqgħu l-xulxin mhux ħsiebna biex nisparaw fuq xulxin, imma nagħtu merħba lil xulxin, merħba sinċira, merħba ġenwina. U wkoll fit-trattamenti ma' xulxin ma nagħtu skandu lil xulxin, ma npoġġux tfixkil fil-modija tal-fidi ta' dak li jkun. Anzi, nfittxu l-interessi ta' xulxin u inwidbu u naħfru li xulxin. Il-priedka infatti ta' Ġesu Mattew 18 kollu mbagħad tagħlaq bl-importanza tal-maħfra. Ovvjament Ġesu jaf li fil-relazzjoni ta' bejnietna se nonqsu l-xulxin u allura rid tkun hemm maħfra fil-pront u maħfra sinċira. Dan id-diskors Ġesu qalu minħabba il-fatt li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jargumentaw flimkien min hu l-ikbar fosthom. Wallu kienu qegħdin ifittxu l-prestiġju u l-importanza tagħhom fushom ma ħajmexxi fosthom. Da kollu juri li meta Ġesu qal lil Pietru inti imbiera kien ċmum barġona, u allura fuq dil-blata se nibni l-Knisja tiegħi ma kienx qed jgħidlu li inti l-kap tad-dixxipli. Infatti sal-aħħar nett sa lejliet il-passjoni ta' Ġesu, id-dixxipli kienu għadu qegħdin jargumentaw flimkien kontra xulxin min hu l-ikbar. Bħalli kieku dan id-diskors ta' Ġesu ma swierhom xejn. Kultant iva nisimgħu għal ħaġa u terġa' tiġi repetuta u xorta waħda. Fuq kollox għandna bżonn l-umiltà. Dawk fostna li jridu jkunu kbar, il-mogħdija għalihom hija billi jsiru umli. Huwa konċett rivoluzzjonarju ħafna, il-karatteristika l-aktar prominenti fis-Salvatur tagħna hija l-umiltà. Jekk aħna niftakru min attwalment huwa Ġesu. Ġesu huwa Alla l-ħaj, Alla etern, illi ġie fostna f'sura ta' bniedem. Ġi araw l-umiljazzjoni tiegħu. Mill-ogħla smewwiet niżel fostna biex ikun kif iddeskriva lil nnifsu u nnifsu. Il-sir. Ġie fostna bħala l-sir, bħala għaddej u nnifsu qal tgħallmu minni għax jiena ġwejjed u umli f'qalbi. Ġesu jrid Ġesu jieħu pjaċir b'dixxipli li huma umli. Dak huwa l-iskop ta' dan id-diskors kollu. F'dak iż-żmien resqu d-dixxipli lejn Ġesu qalu min mela hu l-ikbar f'saltna tismewwiet. Appuntu kif kollha naqraw Marku u Luqa naraw li kien hemm dil-kwistjoni bejniethom ma ħajkun l-ikbar. U Ġesu sejjaħ lejh tifel ċkejken u qiegħdu f'nofshom. Ġesu juża illustrazzjoni ta' tifel ċkejken
biex jgħaddi l-messaġġ tiegħu. Dat ix-xib li kellhom ambizzjonijiet egoistiċi għal glorja, għal fama, għal prestiġju, għall avvanz personali tagħhom, kienu ovvjament għadhom imdakrin mill-ħsieb tad-dinja. Aħna konna vera. Illi nagħtu importanza kbira lill-unur, il-ġieħ, l-istima tagħna nfusna, it-titli, id-dinjità tagħna, l-fama, r-rikonoxximent. Da kollha fajnejn id-dinja huma importantissimi. U Ġesu f'dan il-qasam ġab rivoluzzjoni. Ridna illi le ma naħsbuhiex kif jaħsibha ħadd ieħor. Ġesu għandu programm, għandu ħsieb totalment differenti għalina. Fil-waqt illi iva hemm fil-Knisja min qiegħed jaqdi bħala mexxej jew bħala djaknu jew hemm ħanidu hekk ġerarkija. Hemm postijiet differenti, però finalment skont Ġesu kollha kemm aħna għaddejja ta' xulxin. Mhuwiex faċli li nadottaw dan l-atteġġjament li Ġesu qed jirrikmandalna, però bil-grazzja tal-Alla huwa possibbli. Alla illi jistruina li għallimna fil-modja tajba, Alla nnifsu wkoll jagħtina il-qawwija, jagħtina dik ir-rieda tajba biex iva. Din hija l-modija li Ġesu qed jirrikmandali irrid infittixa, irrid nagħmilha l-mira ewlenija ta' ħajti. Irrid illi t-target illi fuqu niffoka tkun propjament l-umiltà. L-umiltà. Minna nfusna aħna imkabbrin bina nfusna naħsbu li aħna importanti, naħsbu d-dinja ma tgħaddix minn għajna, id-dinja tgħaddi famuż minn għajna. U allura rridu nħarsu li dat tifel li Ġesu qiegħed ipoġġi qudiemna, tifel ċkejken. Tifel ċkejken illi jiena dispeċina ħafna nosserva fis-soċjetà tagħna li t-tfal qishom huma imwarba. Jekk hemm tieġ, it-tfal mhumiex mistiedna. Jekk hemm avveniment, għax it-tfal huma qishom tifhem. Tifel ċkejken Ġesu qiegħed ipoġġi qudiemna biex jikkoreġi l-kburija, biex jikkoreġi l-sens ta' dominanza u prestiġju li aħna f'qalbna tant inleħħu għalih, tant nixtiequh, tant irriduh. Ġesu, għal kontrarju, jirrikmandalna biex insiru bħal tifel ċkejken, illi għadna kif rajnih dieħel hawn ġew għal-lezzjoni ċkejkna tiegħu. Tifel ċkejken, illustrazzjoni tajba, illustrazzjoni ħajja, jekk aħna għandna għajnejn miftuħin biex nara madwar. Tifel ċkejken huwa eżempju tajjeb ta' umiltà u dipendenza. Illi huwa kreatura tiddependi għal kollox fuq ħadd ieħor. U meta Ġesu poġġa tat-tifel qudiemhom, qiegħdu f'nofshom u qal tassew ngħidilkom jekk ma tkunux imdawra u ssiru bħat-tfal żgurament mhux se titlu f'salt nismewiet. Kemm huwa importanti li nsiru bħat-tfal? Importanti tagħmel differenza bejn l-infern u l-ġenna. Daqshekk huwa importanti. Illi irid ikun hemm din il-bidla radikali, bidla mill-qiegħ, mill-eruq tagħna. Mhijiex sempliċement tfarfira, tifhem, u passata l-ostru u niġġu sewwa, imma tkun mill-qiegħ ta' qalbna. Bidla fl-orjentazzjoni tagħna kif inħarsu lejn il-ħajja, fid-direzzjoni tagħha. F'kelma waħda Ġesu irridna nkunu konvertiti. Dik jekk ma tkunux imdawra, ġifieri moħħkom tibdluh 180 degrees. Tibdluh għad-direzzjoni l-oħra. Il-konverżjoni skont Ġesu hija essenzjali. Illi rridu naqbdu din ir-rotta opposta. Tajjeb, kif niġu fid-dinja, niġu nies imwaqqa fid-dnub u aktar ma nikbru, aktar nibdew niżviluppaw il-potenzjal tagħna għad-dnub, għad-dipendenza fuqna nfusna li naħsbu li kapaċi jirriġu ħajjitna minn ħadd ma jindaħlilna. Ġesu jgħidilna rridu nkunu ikkonvertiti. Li flok li ninjoraw il-Alla rridu nfittxuh. Flok naħarbu minnu
Irridu nqorbu lejh u narfu li ninsabu totalment dipendenti fuq il-ħallieq tagħna, is-Salvatur tagħna. Il-konverżjoni hija essenzjali. Ġesu qal jekk ma tkunx imdawra u ssiru bħat-tfal, żgurismu mhux se titlu f'salt nismewiet. Kif jitkellem Ġesu jagħmel negattiv doppju hemmhekk. Jekk taqra sewwa. Ġesu qed jgħid ma titlux salt nismewiet, le żgur ma titlux. Il-konverżjoni hija essenzjali li nduru ġenwinament lejn Alla, meta rejt idduli Alla allura jinvolvi li inti se tindem id-dnub u se tafda f'ibnu Ġesu. Għaliex dan hu dinja l-opra tal-Alla li intom temnu f'dak illi batu. Il-fiduċja f'Ġesu bħala il-Messija, Ġesu bħala il-ħaruf tal-Alla illi jneħħi d-dnub tad-dinja, qegħdin nafdaw f'Ġesu għal-maħfra tad-dnubiet. David iċċelebra l-maħfra kemm hu ħieni l-bniedem illi trasgressjonijiet jew id-dnubiet tiegħu huma maħfura huma mogħtija. Fejn insibu għad il-maħfra? Il-maħfra nsibuha biss fuq il-Kalvarju, mhux minħabba tjieba tagħna illi jien qed nagħmel għalija nnifsi biex inkopri għal dnubiet. Le, il-sakrifiċċju seħħ fuq il-Kalvarju hemmhekk l-għajnejn ta' ruħna jridu jkunu imdawra. U ma' din il-fiduċja f'Ġesu irid ikun hemm ovvjament l-indiema. Jiġifier li tagħti darek għad-dnub tirreġattaħ biskop ta' ubbidjenza ġdida fit-dawl tal-ħnina divina. Meta wieħed jirrealizza li Alla ħenna għalija, allura jien se nagħti ħajti bħala sakrifiċċju ħaj lill-Alla. Din il-konverżjoni il-Bibja tisħaq fuqha. Ħafna nies huma ingannati llum il-ġurnata għaliex appena jitwieldu jagħmduhom, jiena fil-fema tiegħi dik ma m'għamudija xejn, jagħmduhom fil-fonti u jagħtu l-idea lil dawn it-tfal ċkejknin illi huma diġà nsara. Illi huma diġà nsara, diġà qegħdin fis-salt nismewiet għax tagħmdu meta kienu trabi. U allura l-importanza tal-kliem ta' Ġesu ma jiffettwahomx hawnhekk. Fejn tassew ngħidilkom jekk tkunx imdawra ssiru bħat-tfal, żgurament mhux se titlu f'salt nismewiet. Ġifieri jasal dak il-perjodu fil-ħajja tagħna kmieni, tard, f'xi stadju ta' ħajjitna imma. Ta' ħajta fuq din l-art. L-uniku ċans li għandna illi aħna nduru li Alla mid-dnub tagħna. U neħbew f'ibnu Ġesu. Meta Ġesu bagħat l-Apostlu Pawlu biex jippriedka l-Evanġelju matul l-Imperu Ruman kollu, għallu ħanibatek biex tiftilhom għajnejhom lil dawn nies biex iduru mid-dlama dawl u mid-dominju ta' Satana lejn Alla sabiex tirċievu il-maħfra ta' dnubiet u post fost dawk imqazzin bil-fidi fija. Kif nirċevu għal-maħfra? Billi nduru. Kif nirċevu għal-maħfra? Billi inħarsu lejn Ġesu il-mislub, lejn Ġesu irxoxtat, lejn Ġesu li qiegħed fuq lit l-emenija tal-missier. Pawlu jitkellem ma' Tessalonkini jgħidilhom li intom dortu lejn Alla mill-idoli. Kien hemm żmien meta aħna l-koll konna idolaturi, kollha kellna l-idoli tagħna. Dortu lejn Alla mill-idoli ħalli taqdu l-Alla ħaj u veru. Mela hemm skop ġdid issa. Hemm mira ġdida f'ħajjitna, dik hija l-konverżjoni. U ħalli tistennew lill-ibnu mis-sema li juqajmu minn bell-imwiet ċoe Ġesu li jeħlisna mir-rabja li ġejja. It-tama tagħna mhijiex fina nfusna imma biss f'Ġesu Kristu. Il-bidla kif jiddomanda Ġesu fil-konverżjoni tibda bil-ħsieb tagħna. Bil-ħsieb tagħna. Kif qed naħseb dwar in-nifsi? Il-bniedem naturalment jaħseb illi ora hemm xi affarijiet żgħax nirranġa, però meta tqabbilni ma' dak jew mal-oħra naħseb jiena qiegħed all right. Dak it-tip ta' ħsieb irridu neqirduh. Huwa fatali.
Irrid nibdlu l-ħsieb, nibdlu l-atteġġjament tagħna u nsiru bħal min? Bħal tfal żgħar. Bħal tfal. Ġesu jqabbilna ma' tfal għax it-tfal iridu minn ħadd ieħor vera. Iridu minn ħadd ieħor. Itlaq tifel għal rajħ biex jagħmel dak li jridu, biex jagħmel dak li jfettillu, biex jgħix bir-riżorsi tiegħu, kemm jissopravivi, forsi ġurnata, ġimgħa, tifel irid minn ħadd ieħor. Jiddependi fuq l-adulti, waħdu ma jkampax. Ġesu qed jgħidilna għandna bżonnu lil Alla. Illi ngħixu bħalli kieku. Nistgħu nfendu għal rasna u nibdu l-imperu ċkejken tagħna minn ħadd ma jindaħlina. Le, għandna bżonnu lil Alla. Qabilna ma' tfal ukoll għaliex it-tfal spontanjament jaċċettaw minn is-superjuri tagħhom, ġenituri jew indokraturi tagħhom, kull ma mhumiex kapaċi jipprovdu għalihom nfushom. Sib tifel, illi qiegħed jgħix ħajja ħanisibha normali mal-ġenituri tiegħu, tajjeb, u jinkwieta x'se jiekol il-lejla. Le. Għax hu tifel jafda u jaċċetta mingħand ħadd ieħor dak li mhux kapaċi jipprovdi għalih innifsu. Mhux kapaċi jmur jaħdem biex jagħla xi jiekol, dipendenti fuq ħadd ieħor. Ġesu jqabbilna ma' tfal ċkejknin għax it-tfal huma umli ma jippretenduhiex huma dgħajfa u anke lesti li jitgħallmu. Qabilna ma' tifel ċkejken ukoll il għaliex it-tifel jafda fil-benefatturi tiegħu. Jafda fihom. Ovvjament Ġesu mhux qed iqabbilna ma' tfal ċkejknin fis-sens li rridu nkunu naiv jew imtzatzen jew nibilgħu kollox. Għax tifel ukoll jibla kollox. Għamil tifel jekk għandu ġenituri Buddisti u ħajgħalmuh ir-reliġjon Buddista, tajjeb, qed jibla l-gideb minn ma jaf għax hu tifel. Ma mhux f'dak is-sens qed qabbilna Ġesu ma' tfal ċkejknin. Ma jridniex ikunu kredulużi illi nibilgħu kollox u ma nittestjawx it-tagħlim li nirċievu. Al kontrarju, Apostolu Pawlu fil-Korintin jgħid l-aħwa tkunux tfal fi ħsibijietkom. Pawlu qed jiżgurana mhux illi kollox jgħaddi għax għat-tfal kollox jgħaddi. Għax huma tfal. M'għandhomx moħħ biżżejjed, m'għandhomx ħsieb biżżejjed. Pawlu jgħidilna tkunux tfal fi ħsibijietkom, iżda kunu infantili fil-ħażen, imma fl-imħuħ tagħkom kunu maturi. Mela, essenzjalment, Ġesu qiegħed iqabbilna ma' tfal il għaliex tifel huwa umli. Jaċċetta mingħand ħadd ieħor l-ikel, l-ilbies, il-ken tad-dar, il-protezzjoni, kollox. Kollox, ħajtu hija fidejn ħadd ieħor. Dak is-sens Ġesu irridna nkunu bħat-tfal ċkejknin. Il-konverżjoni li Ġesu qiegħed hawnhekk jaċċenna fuqha mhijiex qatt wieħed solitari ta' diqa u penitenza li inti għamilt 20 sen ilu għaddejt minn kriżi, tifhem, u imbagħad insejt kollox. Le. Aktar xija attitudni komprensiva dwar il-ħajja minn ġurnata għall-oħra. Ġesu ġifi qed jgħidilna li nkunu mdawrin lejn Alla u nibqgħu mdawrin lejn Alla. Dan huwa neċessarju il għaliex minn natura għandna ħabta insegwu triqat illi ibeduna minn Alla. Id-deċiżjoni ma' kull għodwa, ma' kull ġurnata illi tiftaħ għajnejk u ħatqum is-sodda, ħatajt jiena naf ta' min jiena rappartieni għal Sidi Ġesu u jiena msejjaħ biex naqdih u nservih. Irridu ngħixu konverżjoni kontinwata. Konverżjoni li tkompli għax din hija bażika għas-salvazzjoni u t-taqdis tagħna. Il-konverżjoni jew dawrien tagħna ngħid Alla hija r-rispons tagħna tajjeb għall-lotja tas-salvazzjoni. Alla jwellidna mill-ġdid,
طيب يعطينا دي الحياة جديدة. وكيف تبدأ تنتولد الحياة جديدة؟ أبونتو باللي يكولنا شوقات لين الله، يكولنا فيما جديدة دوار كيف سنريج حياتي، وشو مش ينا نفسي إما جسوس اللي يكمنداني ويرداني عشان هو اللي معلم تياي. من هبة اللورا دين الرelazzjoni ġdida tagħna malla l-konverżjoni tinvolvi kambjamenti. Jibdew isiru ċertu bidliet kultant kbar fl-oqsma ta' relazzjonijiet ma' min ħanamilha. Xi relazzjonijiet se niżviluppa ma' ħadd ieħor fid-drawiet tiegħi fejn qabel kont imdorri tajjeb ħanidlek taħli ħafna ħin. Issa il-ħin taf huwa prezzjuż u tinvestih għas-saltna talla. Kambjamenti fl-impenji tagħna, fl-ambizzjonijiet tagħna, fil-pjaċiri tagħna. Fejn se nsib il-pjaċir tiegħi? Fil-fehmiet tagħna, f'kollox. Da kollu l-aħwa huwa isir reali u possibbli għalina bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Meta fl-Atti 11 semaw dwar x'kien qed jiġri anke f'artijiet barranin kif Alla kien qiegħed anke lil nies pagani kien qed isejħilhom għas-salvazzjoni. L-aħwa hemmhekk qalu mela Alla ta' lill-ġentili wkoll l-indiema għall-ħajja. L-indiema u l-fidi huma għotjiet mingħand Alla biex aħna neżerċitawhom għall-glorja tiegħu. Vers 3 mbagħad Ġesu jkompli jgħid. Tassew ngħidilkom jekk ma tkunux imdawra allura u ssiru bħat-tfal żgurament mhux se titlu f'saltna tismewwiet. Ġesu hawnhekk allura qiegħed aktar quddiem kif qiegħed jitkellem kull min ifixkel wieħed minn dawn iż-żgħar li jemmnu fija. Tifel żgħir huwa illustrazzjoni ta' kull Kristjan. Ta' kull Kristjan. Rridu nieħdu ħsieb il-xulxin bħalma ġenituri jieħdu ħsieb it-tfal ċkejknin tagħhom. Eżies għalihom, okay? Vers 4 mbagħad Ġesu jkompli jgħidilna għalhekk min jumilja lilu nnifsu bħal tat-tifel. Rawek jagħmilha ċara Ġesu li il-paragun mat-tifel ċkejken huwa fil-aspett ta' umiltà. It-tifel ma jippretendijiex. It-tifel jilqa għotja. Tajjeb, ma jippruvax iħallas għalija, jilqaħħa. Min jumilja lu nnifsu bħal dat-tifel danu l-ikbar f'saltna nismewwiet, ġifieri Ġesu iva jammetti u jgħallem illi fis-saltna talla mhux kollha tal-istess kalibru. Mhux kollha kemm tal-istess kalibru. Hemm minnu żgħir, hemm minnu ikbar, hemm minnu l-ikbar. Ġesu din jaċċettat il-fehma. Illi hemm minnu l-ikbar f'saltna nismewwiet. Min jumilja li nnifsu bħal dan it-tifel. L-umiltà ta' tifel ċkejken tikkonsisti kif għadna fil-jafda. Tifel huwa vulnerabbli, debboli, dgħajef, u allura għandu bżonn il-ken u l-protezzjoni u l-provvista mingħand ħadd ieħor. Jiddependi fuqhom. Meta darba saqsew lil-wistin ta' Ippona x'inhuma l-kwalifiki għas-saltna talla, ġifieri biex jien nidħol fis-saltna talla. Biex jien nidħol fis-saltna talla. X'għandi bżonn nagħmel? U qal it-tliet kwalifiki għas-saltna huma dawn. L-ewwel l-umiltà. It-tieni l-umiltà. U t-tielet qed għajtu naħseb jiena l-umiltà. Għandu raġun, ila għaliex Ġesu fil-pridka tiegħu fuq il-muntanja l-ewwel sentenza tiegħu imberkin il-foqra fl-ispirtu għax ta' dawn hija s-saltna nismewwiet. Min huma l-foqra fl-ispirtu? Nies illi spiritwalment jafu li huma midjunin mal-Alla u ma jistgħux iħallsu id-dejn li għandhom li Alla. U allura huma nies illi ħadnu s-salib ta' Kristu u għedu il-tama kollha tagħhom fih. Wistin ukoll jgħid illi l-gburija bidlet lill-anġli f'demonji.
L-umiltà tagħmel lill-bnedmin bħall-anġli. Għasbu ftit. ċertu anġli waqgħu minħabba l-kburja tagħhom u saru demonji, però l-umiltà tagħmel lilna midinbin bħall-anġli. Bir-raġun ġabu fl-ittra tiegħu jgħidilna umiljaw irwieħkom quddiem is-sit u se jollikom. Ġifieri ftul din il-korsa qasira ħajkollna ngħidu, paragonata mal-eternità, l-omor tagħna huwa qasir ħafna, pass wieħed. Għal qed jgħidha umiljaw ruhkom quddiemi. Quddiemi. Ġenwinament fil-qiegħ ta' qalbkom kunu umli. Tumiljawx ruhkom qudiem il-bnedmin biex joqogħdu jċensrukom jifaħrukom kif kienu jagħmlu l-Fariżej, le? Isumu u jagħmlu ovvja li qegħdin isumu biex nisifaħru, le. Umiljaw ruhkom quddiem il-mulej. U hu se jollikom, iva, finalment, meta kif wedna Ġesu illi meta jiġi se jrott lil kull bniedem skont emilu, imbagħad dawk li jkunu umiljaw li nfushom ikunu mbagħad eżaltati. L-istess ħaġa jgħidilna l-Apostlu Pietru. Fl-ittra tiegħu fejn jgħidilna tgeżżru l-koll bl-umiltà lejn xulxin. L-istess kelma. Li Ġvanni juża meta Ġesu fiċ-ċenaklu lejliet il-passjoni tiegħu. Inġabru għall-ikla tal-għid u suppost wieħed mit-tixxipli ħanaħsilkom saqajkom jiena għax dik qed id-drawa wara li jkunu għaddew mit-toroq kollha trab tal-Palestina dakinhar. Tidħol id-dar u taħsel saqajk. Imma kien ikun hemm serf ħadd ma voluntirja, imma Ġesu tgeżwer b'xugaman, neħħa ħwejru tgeżwer b'xugaman. U bada jaslhom riġlihom. L-istess kelma Pietru dakinhar ħadd talima għax tgeżru l-koll bix-xugaman tal-umiltà, biex ittejbu lil xulxin, taħslu lil xulxin, vera. Dik l-idea. Tgeżru l-koll bl-umiltà lejn xulxin għax Alla jopponi lill-kburin imma jagħti grazzja lill-umli. L-umli Alla jaġevolah. Alla imexxih il-qudiem. Umiljaw irwieħkom mela taħt lit potenti t'Alla sabiex jollikom fi żmien propizju. Iva, jasla dak il-waqt meta Alla jimmanifesta lill-uliedu u l-kbar fis-saltna tiegħu jgħid dawn huma l-vera kbar. Min huma dawk li dew tul dal-4 ijiem li għandna hawnhekk. Wadbu l-ansjetà kollha tagħkom fuq jkompli jgħidilna Pietru għax hu jimpurtaħ minnkom. Waħda mill-modi kif aħna numiljaw ruħna hija billi nitolbu. Bniedem kbur ma jitlobx il-Alla vera. Bniedem kbur jaħseb li kapaċi jgħaddi waħdu mingħajr l-għajnuna ta' ħadd. Vera? Mod prattiku kif nuru li aħna umli hija billi aħna inwadbu l-ansjetà u t-toqol u l-piżijiet tagħna quddiem il-mulej. Da għandi dal-pis, għejni, sostnini jent, appoġġjani jent. Dik hija l-umiltà. C.S. Lewis, awtur Anglikan, jgħid li l-umiltà mhix meta taħseb dwarek innifsek binqas. Għamma jekk inti pjanist, taf id-doq, faċilment. Xagħtijlek taf id-doq il-pjanu tgħid insomma ta'. Le. Jekk inti pjanist tajjeb. Ġifieri. L-umiltà mhix meta taħseb dwarek innifsek binqas, imma taħseb inqas dwarek innifsek. Taħseb inqas dwarek innifsek. Ma tibqax taħseb il-inti x-xemx fis-sistema solari u kollox u kulħadd qed idur madwarek u inti l-fus ta' kull eżistenza oħra. Il-kwistjoni ta' tixxib li kienet minnu l-ikbar, mulej, ejdilna minnu l-ikbar. Nikola ta' Kusa fil-seklu 15 nasef fem eżattament il-kliem ta' Ġesu, fejn jgħidilna illi fl-umiltà biss issib il-kobor veru. Fl-umiltà biss issib il-kobor veru. It-tarif u l-erf huma profitabbli biss dment il ħajjitna hija gvernata mill-umiltà.
Tista' tkun għaref u tista' jkollok kapaċitajiet intellettwali kbar u jkollok ħafna ħiliet, jekk m'għandekx umiltà, xorta m'għandek xejn. Għaliex immaġina illi trid tħobb il-ħaddieħor u m'għandekx umiltà, kif tista' tħobbu? Jekk m'intix lest li sservi, jekk inti m'intix lest li tkun għaddej ta' ħaddieħor. Il-Puritani kienu jħobbu jgħidu bħalma l-kburija hija t-turment tal-mitlufa, hekk l-umiltà hija l-ornament jew it-tiżjin tal-fidili. It-tiżjin tagħna quddiem Alla hija l-umiltà, murija b'mod tant eċċellenti minn Ġesu nnifsu, li kien fis-sura tal-Alla ma qisix bħala xi ħaġa misruqa li jkun daqs Alla, għax fir-realtà hu daqs Alla l-Missier u l-Ispiritu Santu, imma battalju nnifsu u ħafu s-sura ta' għaddej. Biex nkun preċiż, ħafu s-sura ta' il-sir, ta' doulos, l-ar tip l-iżjed serf baxx fis-soċjetà ta' dak iż-żmien. Il-sir ma kellu ebda dritt, ebda jett ta' xejn. Ħadd minna ma jista' jklejmja li għandu l-ħsieb ta' Kristu li qed naħsbuha kif jaħsibha Kristu jekk ma nagħmluhiex il-prijorità tagħna illi nobduh sempliċement u konsistentament bil-ferħ u bl-umiltà. Għax ħafna nies jippruvaw jobdu imma binkejja. Jobdu bil-keddum. Jobdu għax dak u dmiri. Le. Il-modija hija tobdih bil-ferħ u bl-umiltà għax taf illi fl-aħħar mill-aħħar il-ħallieq tiegħek minħabba fik ħa passjoni bħal dik biex trebbek għalih nifsu u jridek tkun bħalu, tixbħu fl-umiltà. Ġesu qal min jumilja lu nnifsu bħal tat-tifel danu l-ikbar f'salta tismewiet. Il-modija għal preminenza it-triq għal-rikonoxximent fis-saltna ta' Kristu hija bis-sakrifiċċju u ċ-ċaħda tagħna nfusna. Il-laħam tagħna jgħidilna ħalli l-ħaddieħor jaqdik, ħalli l-ħaddieħor iseftirlek, ħalli l-ħaddieħor idur bik. U Ġesu qed jgħidilna il-kontra. Il-kontra. Kun int, ħu l-inizjattiva int biex tiġħad lejk innifsek, il-pjaċiri tiegħek, il-preferenzi tiegħek, u kun lest s-servi. U s-servi mingħajr ma tippretendi prosit, jew grazzi, jew mawx għalik me ħaddieħor. Għax taf illi umiljaw ruħkom qudiem is-sit u se jollikom. Ma għandek xafe ħaddieħor joqgħod iċabċaplek jew itabtablek fuq spaltek. Għal kull faċenda li tagħmel, jew għal kull għajnuna li tagħti l-ħaddieħor. Għaliex għax taf li Alla finalment se jolliku. Dik hija l-modja tal-fidi. Jekk nemmnu l-weda ta' Alla, maħniex se nibqgħu ikkakmati ma' nfusna, iffissati fuq nfusna u fuq id-drittijiet tagħna, imma aktarx ħankunu lesti li nagħmlu lil nfusna vulnerabbli għal ħaddieħor. Vulnerabbli għal ħaddieħor għax meta tħobb bl-umiltà se taqlaħħa fuq rasek u se tweġġa. Bħalma ġralu li mgħallem tiegħek Ġesu. L-aktar bniedem li ħobb, l-aktar bniedem li ħabb. Ħabb perfettament. U x'irċieva għall-imħabba tiegħu? Samruh ma' salib. Imma l-lol li wisq u ta' isem li hu fuq kull isem. Biex għall-isem ta' Ġesu tiltewa kull irkoppa fis-sema fl-art taħt l-art u kull insin jistqar li huwa l-mulej. Alla finalment lillum li jeżaltaħ, lillum li jollih bir-raġun l-Apostlu Pawlu jgħidilna fil-Filippin. Tagħmlu xejn b'ambizzjoni egoistika
jew b'vana glorja biex tirreklamaw li l-konfuskom u turu kemm intom sbieħ, kemm intom bravi, kemm intom kapaċi. Le. Imma bl-umiltà ikkonsidraw lil xulxin superjuri għalikom infuskom. Mentri kull wieħed m'għandux iħares lejn l-interessi tiegħu innifsu, iżda kull wieħed ukoll lejn l-interessi tal-oħrajn. Il-natura umana tagħna tgħid fittex l-interessi tiegħek. Aħna għandna proverbju bil-Malti, kulħadd iressaq in-nar lejn xawwatu. Xawwatu kienet il-ftira. Xawwata ftira. Tajjeb, u allura biex tiegħu issir kulħadd iressaq lejn in-nar. Dik hija natura tagħna. Dik hija natura tagħna. Le, jgħidilna Pawlu. Kull wieħed m'għandux iħares l-interessi tiegħu innifsu, iżda kull wieħed ukoll lejn l-interessi tal-oħrajn. Qegħdin tindunaw din tat-tagħlim ta' Ġesu huwa rivoluzzjonarju u mhuwiex ħaġeb li matul is-sekli il-Knisja mhux dejjem bdiet dawn id-direttivi vera kien hemm ħafna rivalità, piki, kwistjonijiet bla sens li juru nuqqas ta' umiltà. Nuqqas ta' umiltà. Fil-xintasara il-kwistjoni kollha jekk hemm id-disgwit fid-dar u t-tilwim fl-uffiċċju jew wieħed ma jaħmilx l-oħra għaliex m'hemmx umiltà. Wieħed jippretendi ħadd ieħor iservi mingħajr lest li jiservi hu l-ewwel wieħed. Ġesu ikompli jgħid fil-tagħlim tiegħu illi kull min jilqa' f'ismi tifel wieħed bħal dan jilqa' lili. Ġifieri, meta aħna nilqgħu l xulxin għax nafu li aħna fina nfusna dgħajfin, għandna bżonn is-sosten ta' xulxin, għalhekk Alla jridna li bħala aħwa vera nagħmluha flimkien. Ġesu hawnhekk qed jgħallem li huwa impossibbli li tifret lilu minn niesu. Tant din l-unjoni mistika bejn Kristu r-ras u aħna l-ġisem. Membri differenti, gvernati u mmexxija minn ras wieħed Ġesu. Ma jistax infirdu minn xulxin. Għalhekk kull min jilqa' f'ismi tifel wieħed bħal dan jilqa' lili. Ġesu jagħmel ċar it-tifel wieħed bħal dan, dat-tifel huwa stampa ta' kull nisrani, ta' kull ikkonvertit. Kull ma jaffettwa lilna il-fidili jaffettwa lil Ġesu. F'Luqa 10, Ġesu infatti jagħmilha aktar enfasizzata din u jgħid min jisma' lilkom jisma' lili. Ovvjament mhux qed jgħid li jekk aħna ngħidu xi ċuċata. Le. Sakemm aħna qegħdin inwasslu l-messaġġ tiegħu lil ħadd ieħor, Ġesu qed jgħid min jisma' lilkom jisma' lili. U min jirrofta lilkom jirrofta lili, min jirriġettakom u warrabkom. Tieħux għalik. Fir-realtà lil Ġesu qegħdin jirroftaw. U min jirrofta lili jirrofta li min batni, jirrofta lil Alla nnifsu. Ġwanni 13, tassew ngħidilkom. Min jirċievi il-min nibat, jirċievi lili. U min jirċievi lili, jirċievi il-min batni. Kull darba hemm din il-laqda intima bejn il-fidili u Kristu is-Salvatur tagħhom. Infatti fil-ġudizzju lil dawk fuq il-lemin tiegħu, in-naċ, in-naċ issa fejn rajniek arwienu l-bisnik jew bilaċ u sqejniek. Ġesu jgħidilhom kull ma għamiltu ma' dawn iċ-ċkejknin tiegħi, għamiltuh miegħi. Anke meta Sawl ta' Tarsu kien għadu qiegħed jippersegwita bir-rawa f'ħalqu, jippersegwita l-insara, meta Ġesu waqfu lejn x'imkien kważi wasal Damasku. U qalu għaliex qed tippersegwita lili. Lili. Din ir-rabta bejn
aħna l-fidili ma' Kristu. Hija xi ħaġa għażiża. Kull min jilqa' f'ismi tifel wieħed bħal dan jilqa' lili. L-aħwa ejjew nilqgħu xulxin, nitalmu nilqgħu xulxin b'tenerezza, b'sensittività. U nilqgħu xulxin ġenwinament bħalma Kristu lqalilna. Meta Kristu laqani kont dbażwira waħda jiena. Ma kien hemm xejn x'tiggosta fija. U għadni sissa mimli bid-difetti bħalkom il-koll. U frattant Kristu laqana. Kristu ħaddanna miegħu tara merba fis-saltna tiegħu. Għadu jissapportina, jieħosibna u jwedna li perfezzjona x-xogħol tal-grazzja tiegħu fina. Għax id-doni tiegħu ma jittieħdux lura. Allura aħna obbligati li nilqgħu xulxin b'tenerezza bħalma nagħmlu ma' tfal, vera. Tifel nikkustom tfal l-erba' tfal li għandna u hekk. Vera qed naqbad magħhom. It-tfal nilqgħuhom b'għożza b'dik il-qalb tajba b'imħabba. Hekk iridu nilqgħu xulxin dak l-ispiritu fratern għax naf li aħna aħwa fl-istess familja tagħna. Avolja differenti fin-nazzjonalità. Għandna fostna nies hawnhekk li mhux Maltin, nilqgħu xulxin xorta waħda. Nilqgħu xulxin minkejja differenzi fl-intelligenza tagħna, fl-isfond soċjali tagħna, fl-età tagħna, fil-professjoni. Hemm minnu mara raġel fostna. Nilqgħu xor il-kulħadd, il-dawk kollha li sejħu isem il-mulej, nilqgħuh fostna hekk iridna nagħmlu l-Ġesu. Meta naġixxu b'dal mod sabiħ, nkunu qegħdin nabbraċċjaw il-Kristu nnifsu, nkunu qegħdin nilqgħu l-Kristu nnifsu għax hu stas qal, min jilqa' lili, min jilqa' f'ismi tifel wieħed bħal dan, jilqa' lili. Ġesu, meta aħna nilqgħu il-xulxin, qegħdin nilqgħu il-Kristu għax Kristu jammar fina l-koll. Fina l-koll, fil-fidili kollha tiegħu. Tozer, pastor Amerikan, illum għadux magħna. Però ħallina ħafna kitbiet tajbin, u fost ħwejġ oħra jgħid għal Kristjan l-umiltà. L-umiltà li twaslek illi allura inti se tingħata l ħadd ieħor. Lest li sserv l ħadd ieħor avolja ħadd ma jirrikonoxxik. Ma alla jaf, alla jaf x'qed tagħmel. Allora l-umiltà hija assolutament indispensabbli jgħidilna. Ma tistax tgħaddi mingħajrha. Mingħajrha ma tafx li jekk innifsek. Ma tistax tindem, ma tistax tafda fi Kristu, u allura tibqa' bla salvazzjoni. Ġifieri, ma tistax tafda fi Kristu. Jagħmel jekk m'għandekx umiltà, jekk inti ma tafx li inti fqir, fallut, maħmuġ fir-ruħ tiegħek, kif se tafda fih? Jekk inti taħseb illi kollox sew. X'messaġġ relevanti għandna hawnhekk vera għalina llum, messaġġ vitali, messaġġ qawwi fejn ħafna ħsiebhom biex jiddandnu, biex jirreklamaw lil nfushom, minfuħin bihom nfushom, attenti biex jiġbdu l-attenzjoni fuq nfushom, le. Skont Ġesu. U Ġesu għandu dritt li jgħidilna u jfissrilna l-modija korretta. Skont Ġesu. Il-kbir hu min iservi l-iktar. Il-kbiru min iservi l-iktar. Min lest li jkun ikkonsidrat bħala l-sir ta' ħadd ieħor. Lest li tkun ikkonsidrat u meqjus bħala l-sir ta' ħadd ieħor. Ġieli nisimgħu imma mhux ħansir it-tapit ta' ħadd ieħor. Ġesu x'sar? X'sar? Dawk id-daqqiet, dak il-flagellazzjoni, dik il-passjoni. F'Marku, Ġesu jgħidilna, kull min irid isir kbir fostkom għandu jkun serv tagħkom. L-oppost kif taħseb għad-dinja, l-oppost eżatt. U kull min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun il-sir ta' kulħadd.
għandu jkun doulos ta' kulħadd, għandu jkun bniedem illi jinsa li nnifsu u li jaddiedu biex ikun kapaċi iservi li ħaddieħor. Taqbel ma' din l-evalwazzjoni ta' Ġesu? Taqbel magħha? Kif tħossok? Meta issa taf illi biex tkun kbir fis-saltna Talla, trid tkun il-sir ta' kulħadd. Jalla l-mulej jatina mhux biss id-den, ma wkoll il-konvinzjoni fil-qalb illi għalkemm bdejt għandi bidu ċkejken jeħtieġ navvanza aktar, aktar u aktar. Sir għaf il-Ġesu Kristu, għaraf l-umiljazzjoni tiegħu. U tkun aktar faċli għalik biex jitolbu għajnuna, sosten biex attwalment nsiru nixbħuh il-kol kemm aħna. Amen.